Nisabu San Vincent de Paul, St. Joseph Ward 4, Field Aina ma' Christian Schembri, għal-wirja ta' vari tal-ġimgħa kbira li qed tittella għal dawn l-aħħar 25 sena. Kif qed taraw il-wirja tikkonsisti minn mudell ta' knisja vari li jmorru lura naqra mhux fi żmien ħażin. U dawn huma ta' xogħol tad-diżma, huma tat-tafal, darbtejn matul dawn l-aħħar 25 sena sarulhom xogħol ta' tisbieħ fuqhom, darba minn ners li l-lum il-ġurnata maddux magħna u s-sena l-oħra minn Kerer li l-lum il-ġurnata raġa' għamel refurbishment fuq dawn l-istatwi. Ix-xogħol ta' din il-knisja sar kollox hawnhekk, mill-injam sal-bozzot u dawl kollox sar ġodda din is-sala partikolari, dejjem matul iż-żmien dejjem nxtraw affarijiet ġodda u dejjem kompla jinbena fuq ta' qabel u llum waslet f'dan il-knisja kif qegħdin taraw llum. Dan ix-xogħol kif għedna dejjem sar fil-ħin tal-mistrieħ tagħna u kien hemm xi drabi fejn għal morda ċertu affarijiet li kienu jifmu fihom, bħal per eżempju l-bradelli, xogħol ta' dawl li kien ġili kien hawn xi anzjani li forsi fi żmien kienu jifmu fid-dawl ora taw daqqa tgħid fejn jidħol maintenance ta' dawl, il-bqija kollox sar hawnhekk. Apparti hekk din il-wija tinvolvi wkoll set ta' statwi tal-Apostli, dawn saru riċentament minn l-artist Malti Pierre Buġejja, huma tal-Kartapesta u jinvolvu set sħiħ ta' 12 l-Apostlu flimkien ma' Sidna Ġesu Kristu. Din is-sena erġajna ntrottu ġejna wkoll il-mejda tal-Apostli fuq bażi naqra iktar mhux elaborata minħabba nuqqas ta' spazju li għandna ġo din is-sala. Nippruvaw kemm jista' jkun indaħlu l-atmosfera tal-ġimgħa kbira biex il-morda tagħna inżommuhom ma' tradizzjonijiet. Din il-wirja ġeneralment dejjem kull sena tinfetaħ ġurnata qabel id-duluri. Id-dum 8 ejjem miftuħa sa dejjem sal-ħadd tal-għid. Din il-wirja hija miftuħa sa ħadd tal-għid.